X'inhuwa ministeru? X'inhuma il-ministri tal-Knisja? Dil-kelma li nisimgħuha waqt iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa u tas-sagramenti l-oħra jew ġielu waqt xi li jsiru f'ambjenti tal-Knisja tista' tkun kelma li tfixkilna x'aħna meta nisimgħu l-kelma Ministru niftakru fil-Ministri tal-Gvern li jkollhom responsabbiltajiet partikolari għal ħaġa jew għal oħra fil-pajjiż. U dan huwa xogħol importanti ħafna u għandna napprezzawh għax huwa xogħol ta' responsabbiltà li għandu jkun għal ġid ta' kulħadd li jgħix fil-pajjiż. Imma dil-kelma Ministru li tintuża fis-soċjetà ġifieri ġejja mill-lingwaġġ tal-Knisja għax il-kelma Ministeru ma tfissirx għajr servizz għadi. U għalhekk il-Ministru huwa dak li jaqdi. U għalhekk meta nitkellmu dwar il-Ministeru fil-Knisja u l-Ministri tal-Knisja, qegħdin nirreferu kemm għal ministri li huma ordinati bis-sagrament tal-ordni sagri. Allura għandna l-Arċisqof u l-Isfijiet, is-saċerdoti jew presbiteri u djakni. Dawn huma il-ministri ordinati permezz tas-sagrament tal-ordni sagri. Għalhekk ordinati għax permezz tal-ordni sagri. Imma hemm ukoll ħafna ministeri li jagħmluhom il-lajċi. Ħafna ministeri li qegħdin jaqdu dan id-dmir il-lajċi nsara. Ngħidu aħna min pereżempju iwassal il-kelma ta' Alla meta waqt il-liturġija jitla minn postu u iwassal il-kelma ta' Alla. Jaqra aħna ngħidu lettur. Lettur huwa dak li jaqra, anzi aħjar huwa dak li jipproklama l-kelma iktar milli jaqra. Dawk li pereżempju jgħinu biex titqassam l-Ewkaristija. Waqt il-quddiesa aħna ngħidu ministri straordinarji ta' tqarbin li waslu l-Ewkaristija lil morda u li huma lajċi. Jagħmilha s-saċerdot imma s-saċerdot għandu bżonn għajnuna. Hemm ministri oħrajn fil-Knisja min qiegħed janima il-liturġija. Jiġifieri waqt il-quddiesa qiegħed jgħidilna qiegħed jgħinna biex anke aħna nieħdu sem aħjar. Dak huwa ministeru wkoll. Il-katekisti għandhom ministeru importanti li allura iħejju persuni oħrajn għas-sagramenti, ġeneralment ikunu iħejju l-żgħar u l-adolescenti għas-sagramenti imma anki meta jitħejjew l-adulti għas-sagrament ta' żwieġ. Dan huwa kollu ministeru fil-Knisja, mela kemm hija ħaġa sabiħa li aħna fil-Knisja l-koll kemm aħna nippruvaw nixħfu lil Ġesu li ħasel riġlejn l-apostli tiegħu. Dak li aħna naraw tant sabiħ f'ħamis ix-xirka fil-għaxija, is-saċerdot jaħsel riġlejn numru ta' nies. U naqraw dik is-silta tal-Evanġelju meta Ġesu mbagħad jgħid lill-apostli li kif għamelu għandkom tagħmlu intom ukoll. Mela il-koll kemm aħna ixini l-età tagħna, ixini s-sitwazzjoni tagħna nistgħu wkoll ngħinu l-ħaddieħor. Però nerġa' ngħid hemm imbagħad dawk li għandhom ministeru partikolari uffiċjali li jidher. Semmejna il-ministeru ordinat u anki il-ministeri laikali, ġifieri huma lajċi li jaqdu ċerti ministeri fil-Knisja. Il-kelma li allura għandna niftakru nibqgħu nżommuha quddiem għajnejna li kull ministeru mhuwiex biex jiena nkun fuq xi pedestal jew biex jiena nidher biex jgħidu wara kemm hu bravu u wara kemm tinqala le. Kull ministeru huwa qadi. U l-hekk tajjeb li aħna nitolbu wkoll biex dawk kollha li jaqgħdu fil-Knisja jagħmlu dan verament b'sens ta' servizz, b'sens ta' għotja, b'sens li joġob lil mulej.